Fit-tmiem din il-ġimgħa se jitħallsu l-pagamenti li jmiss li jkopru l-perjodu bejn Lulju u Settembru li għaddew tal-benefiċċji tal-In-Work Benefit u l-Carers Grant. Iż-żewġ benefiċċji soċjali għandhom lan li jgħinu lill-ġenituri li jaħdmu u fl-assistenza biex irabbu lil uliedhom li għandhom diżabilità severa. Pagament ta' dawn it-tliet xhur ifisser investiment ieħor ta' madwar 5 miljun euro li se jkopri kważi 25,000 familja madwar Malta u Għawdex. F'din l-aħħar sena biss, il-Gvern se jkun investa 20 miljun euro fuq dawn iż-żewġ skemi biss, f'indikazzjoni ċara tal-impenn kontinwu biex jiġu mejjuna familji f'kundizzjonijiet vulnerabbli jew ta' sfida partikolari. L-In-Work Benefit li ġie introdott fl-2015 u benefiċċju finanzjarju li jgħin lill-ġenituri f'impjieg bit-tfal taħt 23 sena. Dan jingħata lil koppji li jaħdmu tnejn u għandhom dħul nett annwali li ma jaqbis il-50,000 euro u lil koppji fejn persuna waħda biss taħdem jew single parents li jaħdmu u dħul tagħhom ma jaqbis il-35,000 euro. Minn dawn, din il-ġimgħa 24,427 familja se jirċievu kważi 4 miljun euro minn dan il-benefiċċju li jitħallas abbażi ta' dħul nett wara t-taxxa l-kontribuzzjonijiet biex jirrifletti aħjar is-sitwazzjoni finanzjarja tal-familja. Il-Carers Grant introdott fl-2021 jgħin ġenituri li jkollhom jieqfu jaħdmu biex jieħdu ħsieb wild b'diżabilità severa. Mill-2023 il-benefiċċju ġie stabbilit bħala nofs il-paga minima netta u minn din is-sena jinkludi wkoll tfal taħt is-16-il sena. Il-ħlasijiet ta' din il-ġimgħa se jilħqu 539 ġenitur, fosthom 130 każ ġdid b'investiment ta' aktar mill-miljun euro. Il-Ministru Michael Falzon qal li l-In-Work Benefit u l-Carers Grant huma parti minn pakkett aktar wiesa ta' miżuri li jinkludi wkoll iċ-Child Care Chain u Tapering of Benefits u li fl-aħħar snin għenu biex Malta tirreġistra l-akbar rata ta' partiċipazzjoni fis-suq tax-xogħol. Kunu qegħdin nagħmlu investiment soċjali ieħor permezz ta' ħlas ta' żewġ benefiċċji dak li huwa l-In-Work Benefit, eżerċizzju bla dubju grant li jirrikonoxxi il-ħidma ta' dak li jkun. Mbagħad għandek ukoll il-ħlas tal-Carers Grant li bla dubju eżerċizzju ta' inklużjoni li nkunu hemm biex naraw li kulħadd fis-soċjetà tagħna ikun jista' jgħix ħajja diċenti.